Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Isma, intom ġili rajtu kelb żgħir. Forsi għandkom wieħed jew rajtuh barra. U ġili rajtu kelb kbir u mbagħad. Dak ma jitwildux hekk tafux. Dawk jikbru bħal pjanti. U bħal ma nikbru aħna wkoll. Ħarsu li din il-bajda. Minn hawn ġewwa toħroġ xi ħaġa żgħira ħafna. Bħal fellus. U dak il-fellus jiekol u jikber sakemm issir tiġiġa kbira. U dan il-kelb żgħir ngħidulu ġeru. Dan jixrob il-ħalib u jilab. U meta jgħaddi żmien issir kelb kbir. Imma annimali li meta jikbru jinbidlu kompletament. Ishom jagħmlu l-maġija. L-ewwel ikunu jidhru mod u meta jikbru jsiru xi ħaġa differenti għal kollox. Għodwa sabiħa. Zizi tinsab fir-razzett. Qed tħares lejn il-fjuri li qegħdin jikbru fil-ġnien tagħhom. F'daqqa waħda jasal lura Ġiġi. Iżda ma wasalx waħdu, qiegħed iżomm annimal f'idejh. Dik tiġiġa? Issaqsih Zizi. Iva, ġib din it-tiġiġa miegħi biex inrabbuha flimkien. Jispjega Ġiġi. Zizi qed teċita ruħha qatt ma kellhom annimal fid-dar tagħhom u issa jistgħu jieħdu ħsieb din it-tiġiġa. Ġiġi ġab xi ftit ħobs biex ikun jista' jitma' lit-tiġiġa biex bekk tkun tista' tikber u tkun b'saħħitha. Ora kemm qed tieħu gost bil-ħobs! Għodwa oħra sabiħa. Ġiġi ħareġ ħerqan biex jara li l-annimal il-ġdid tagħhom jinsab qawwi u sħiħ. Qed idur mar-razzett kollu. Iżda Ġiġi sab bajda fuq il-ħaxix. F'daqqa waħda t-tiġiġa marret tiġri fuq il-bajda qisha biex tipproteġiha. Dik il-bajda hija tat-tiġiġa. Minna ser toħroġ it-tarbija tagħha. Fellus, żgħir u ħelu. Imma Ġiġi jrid jistenna. Għaddew ftit ġimgħat. Ġiġi kuljum joħroġ biex jitma' lit-tiġiġa u jara li kollox sew. Kullum reġa' għamel hekk. Malli qed jifrex il-ħobs madwar ir-razzett, jitfaċċa annimal safrani u żgħir ħafna. Il-fellus twieled ħareġ mill-bajda li tatna t-tiġiġa. Jajja Ġiġi. Ġiġi jinżel ħdejh u jmelsu bil-mod. Aħjar ifittex ktieb biex jaqra u jitgħallem kif għandu jieħu ħsieb il-fellus kif suppost. Annimali. Bajda. Fellus. Tiġiġa. Xi ġmiel tara kampanja tħaddar u leli ikol maħdumi. Tilmaħ xi pjanta bjura sabiħa, forsi xi siġra kollha frotni. Irrid siġra li tagħmel frott kbir ta' kull kulur. Isfar ħadran
inlabu logħba. Jien se nirikom stampa ta' annimal li għadu tarbija. Intom tridu tgħiduli x'se jsir meta jikber. Lesti? Dan huwa fellus isfar u żgħir. Meta jikber, isir kelb? Le. Attus? Le. Isir tiġiġa. Jew serduq. It-tieni annimal huwa marżepp, jew bl-Ingliż ngħidulu tadpole. Jgħix fl-ilma u għandu dem twil. Meta jikber, jitlef id-demb u jikbru s-saqajn biex jaqbes. X'isir? Kangaroo? Le. Ħuta? Le, mhux eżatt. Isir żrinċ. Frog. Ara x'għandi hawn? Kemmu ħelu. Dan ngħidulu ġeru. Meta jikber, tafu x'isir? Il-lion? Le. Tigra? Le. Isir kelb. Ħafna nies iżommu wieħed bħalu fid-dar tagħhom biex iżommu l-kumpanija ta' xulxin. U dan, din tarbija bħalma kontu intom. Meta tikber, x'issir? Issir tifel jew tifla, bħalkom. U mbagħad issir raġel jew mara, bħal papa u l-mama. Bravi tfal! Kulħadd jikber u jinbidel. Narakom għall-avventura li jmiss. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darboħra ngħidu merħba, mallum saħħa ciao ciao. Darboħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ciao.